Ministru, osservazzjoni li għamlu għal-pubbliku għamilha wkoll il-Prim Imħallef u anke l-President ta' Malta kienet li dawn il-ġudikanti l-ġodda għandhom passat fil-politika. Allura ir-rwol tal-Kummissjoni l-ġdida kemm hi iktar bżonn jużalhom il-ġurnata biex f'dinja fejn il-poplu jiskrutinizza kull mossa ta' kull persuna f'kariga biex isserraħ ras il-pubbliku li dawn kienu ġiex kandidati ideali. Fil-fatt aħna għamilna riformi kostituzzjonali kbar li bija waqqafna dawn ir-riformi kumitat dwar il-għażla tal-ġudikanti magħmul mill-Prim Imħallef, mill-Avukat Ġenerali, l-Ombudsman, l-Avdutur Ġenerali u l-President tal-Kamra tal-Avukati biex jistudjaw jekk min japplika biex isir imħallef jgħaddix mill-eżami ta' eligibilità u mertu. Issa mbagħad il-kriterji ta' x'inhu eligibilità u x'inhu mertu, il-kumitat ħariġhom huma pubbliċi, huma oġġettivi sejrhom kulħadd u bekk nassiguraw iktar trasparenza. Fil-każ ta' dawn iż-żewġ ġudikanti l-ġodda dawn kollha għaddew b'mod unanimu mill-eżami tal-kumitat dwar il-ħatra tal-ġudikanti. U l fisser li dan huwa pass iktar il qudiem biex insaħħu it-trasparenza tal-ġudikatura ta' pajjiżna. Dwar il-ħidma ta' dawn iż-żewġ ġudikanti jien m'għandix dubju li ħajnaqdu ma' sensiel oħra ta' ġudikanti illi kellhom ix-xorti li jaħdmu fis-settur politiku għax il-politika hija xi ħaġa pożittiva għall pajjiż tagħna u se jkunu bħalma kienu konvint l-imħalfin kollha ta' qabilhom kapaċi jolew il fuq mill-xogħol li kienu jagħmlu qabel u jkunu jamministraw il-ġustizzja b'mod oġġettiv u indipendenti.